Rozjan Kutajja ripetutament sifret lejn Dubai għal waqfiet ta' 48 sija biss. Iżda ħadd ma jafx kienet tmur tagħmel u inqas ma' min kienet tiltaqa'. Dan ġie żvelat mill-Gazzetta tal-Mument wara li kienu ġew pubblikati chats bejn id-deputat Laburista u l-imprenditur Jurgen Fenek. Chats li konfermaw l-abbużi tal-poter mill-Gvern Laburista. Fid-daw ta' safrijiet frekwenti minn Malta lejn Dubai u lura, safrijiet li kienu jsiru kull xahrejn jew 3 xhur, ġie mistoqsi l-mottiv wara dawn is-safrijiet hekk kif ħadd ma jaf eżatt għalfejn kienet tmur hemmhekk. Fl-aħħar ġimgħat, Rozjan Kutajja kienet spiċċat fuq fom kulħadd wara ċets żvelati li ammontaw għal aktar minn 2000 messaġġ. Ċets li juru relazzjoni intima li kien hemm bejn Kutajja u Fenek u li jiżvelaw informazzjoni sensittiva li għaddiet bejn dawn iż-żewġ persuni. Informazzjoni tirrigwardja personaġġi għolja fih dan il-gvern tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Mill-messaġġi ħareġ ċari li Jurgen Fenek kien jaf meta se jsir ix-xaffil tal-kabinett, kien jaf min se jilħaq Kummissarju Malti fl-Ewropa, kien jaf dak li kien għaddej dwar l-eks ministri Chris Cardona u Konrad Mizzi kien ħaġa waħda ma kienx kembri. F'kelma waħda kien jaf kollox, kull informazzjoni li kienet ġejja minn Kastilja. Tant li f'konverzazzjoni minnhom id-deputat Laburista tagħti pariri l-istess Fenek biex ikellem lil Prim Ministru lil Kiċ Kembri. Fenek jikkonferma li mar jaraħ. F'dawn iċ-ċett sar magħruf ukoll li Rozjan Kutajja kienet informat lil Jurgen Fenek li kienet se tagħmel bħal ħaddieħor u tieħu ġob bħala konsulent fl-ITS għaliex kulħadd kien qiegħed jitħanżer. Rozjan Kutajja daħlet fil-but mal-81,000 euro minn ġob part-time li kellha mal-ITS. Fil-fatt f'messaġġ partikolari, Rozjan Kutajja kitbet preċiżament dawn il-kliem. Ħanidħol konsulenta u ndaħħal paga oħra, ma jimpurtanix, kulħadd jitħanżer. Kliem perfett li diskrivi preċiżament l-10 snin ta' Gvern Laburista. Fid-daw ta' dan kollu Robert Abela għadu ma ħalleb dozzjoni dwar il-backbencher Laburista, tant li qed jagħżel li jżomm ma' miegħu bħala parti mill-grupp parlamentari.